l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-attività politika fil-qawra l-Prim Ministru Robert Abela innota l-importanza li għandha ekonomija b'saħħitha li tissarraf f'ġid tal-kulħadd. Fil-fatt hawnhekk irrefera u esprima sodisfazzjon tiegħu għall-aħħar rating A+ mogħti mill-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch Ratings. Tafu x'sostniet dell-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu għaltilna għandkom tkabbir ekonomiku ikbar milli aħna bassarna li kontu se tikbru bih. Tafu x'qaltilni żjed l-Aġenzija Fitch qaltilna illi bl-intervent illi jagħmel il-Gvern irnexxielu jikkontrolla l-ewwel darba il-prezzijiet tal-prodotti essenzjali tal-ikel. Fil-qawra l-Prim Ministru ġab numru ta' eżempji kif dan is-suċċess ekonomiku qiegħed jissarraf fi proġetti ta' fejda fejn fost l-oħrajn semma l-proġett tal-iskola State of the Art fejn saret l-attività politika. Madankollu l-Prim Ministru nnota wkoll kif qatt fadal xi jsir. Huwa proprju illi f'din il-ġimgħa bis-saħħa tal-Awtorità tal-Artijiet illi għaddejna art lill-Kunsill Lokali sabiex fuqha ikun jista' jinbena ċentru tal-komunità illi jospita ġewwa fih is-servizzi kollha għaċ-ċittadini ta' din il-lokalità. Il-Prim Ministru innota wkoll kif ix-xogħol miexi ġmielu dwar il-proġett tal-Pjazza ta' Buġibba li se jkun l-akbar proġett fil-lokalità sa minn dak li sar minn Gvern Laburista fl-1996. Waqt l-indirizz tiegħu Dr. Abela ma naqasx milli nnota il-kontinwazzjoni tal-populiżmu fil-politika tal-Partit Nazzjonalista li ta' sikwit jażel li jaqta' qalb in-nies għal kontrarju tal-Partit Laburista li jqawwi qalb in-nies u jifhem l-ħtiġijiet tal-poplu. Meta nifhmu x'inhu l-ħtiġijiet tal-Awċin u l-Maltin ma niqfux hemm mbagħad le aħna insibu s-soluzzjonijiet u ninvestu fihom, ninvestu fis-soluzzjonijiet. Quddiem in-negattività tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jwieġeb b'aktar investiment fin-nies. Brabta mal-appuntament elettorali ta' 8 ta' Ġunju, il-Prim Ministru għalhekk. Irridu nibatu messaġġ ċar jekk hu se nappoġġjaw lill-partit li kabbar l-ekonomija jew jekk hux se nappoġġjaw lill-partit li staġna l-ekonomija. Qatt daqs illum ma hemm differenza daqstant ċara bejn il-kandidati.